Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Tħabbar investiment ta' 60,000 euro li se jservi għal titjib infrastrutturali fis-Serer u fix-Shade House fiħdan id-Direttorat għas-Saħħa u l-Ħarsien tal-Pjanti filwaqt li nxtrat vettura elettrika li se twassal għal anqas niġġis fl-arja. Ħabbar dan il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo waqt żjara fiħdan id-Direttorat. Il-Ministru Refalo ħabbar ukoll inizjattiva li qed titwettaq minn dan id-Direttorat fejn permezz tal-laboratorju u ta' faċilitajiet oħra ġew imkabbra mijiet ta' siġar tat-tutu taċ-ċawsli sabiex jiġi kumpensat it-telf li s-settur ġarrab u li fl-aħħar snin feċ inset ġdid f'pajjiżna li qeret għad kbir ta' siġar tat-tut u ċ-ċawsli. Waqal li dan l-investiment huwa turja ċara li l-Gvern impenjat li l-kompli investi f'dan is-settur u se jwassal sabiex id-Direttorat ikompli jkun ta' assistenza għas-settur agrikolu. Minnaħa tiegħu d-Direttur tad-Direttorat tas-Saħħa u l-Ħarsien tal-Pjanti Danis Xiberra saħaq dwar l-importanza tal-ħidma tad-Direttorat u rimarka li l-produzzjoni ta' varjetajiet Maltin ta' siġar huwa importanti għar-reżiljenza li pajjiżna jrid jibni anke biex jilqa' għat-tibdil fil-klima.